wasalna 26 podcast. Għaskon noħlom, meta ġi kellimni Elena Biela u Sandro u jgħidu li biex nagħmel dal-podcast. Kunna għadna fil-bidu. Għas-ideja ma kelli tiegħu, għalli għajja ġejna munna jitkellmu l-uffiċċju tal-Elena Biela, ġi Simon Avera, u ħajruni, intom għasaddi nara futboli. Pero kont qed nara, ma nafx għaliex, is-sena ta' qabel li għaddiet, segwejt il-logħba tal-futbol fuq it-television. Ma mortx hemm, kont ili 15 sena ma nisa ground. U għaxbitni. Il-logħba tal-futbol għaxbitni. Kif qed tintlagħab issa ħafna. Oġobni wkoll, onestament, il-kummenti tekniċi. Mhux għax qudiemi għandi kummentatur tekniku, li ħanejdilkom minnu, Ġan Attard. Le, għax kollha kienu b'mod differenti. Qabel kienu, fi żmien meta kont ħafna żgħar, kienu jgħidu n-nies u anke jien ma nifraħx narhom iraqduk. Jekk inti tkun tbagħti bl-irqad m'għandew bżonn pillola, isma' lilhom u torqod raqda tajba. Imma llum le. Illum jiddiskutu dak li ġara, jaqblu ma jaqblux, però jiddiskutu l-teknika u inti wieħed minnhom Ġan. Jidilek wiċċek qatt ma kont rajtuh li fissa dis-sena. Qatt. U darba nkejtek ftit, niftakar, konna qegħdin l-MFA. Għetlek int ħamlu nies, għetlek għax bdejt gerger kontra il-referi barrani li ma tantx kienet jirrefja sabja fuq il-ħamrun. Jalla mhux meta keċċa lill-imbong. Ekku. Kien ħaqqu ġifieri, il-referi kien ħaqqu jaqtawlu rasu. Kien ħaqqu l-kritika. U għetlek jaqtawlu rasu. Għax vera kienet keċċija fil-jakka dik, naħseb qatrajta imkien fid-dinja, imma insomma. Ħallija. U bekk sirt nafek. U indunajt li sirt nieħu gost narkom meta ma niġix il-ground, nisma'kom. Nisma' il-kommentatur u l-kumment tekniku. Qed toġobni wkoll u qed nismagħha fit-triq. Dawk il-kummenti li qed tagħmlu fil-half time ma' Simon Farrugia. Ħafna drabi tħorġu fil-half time ma' Simon Farrugia. Mhux ġieri kollu mis-sidnin, ma ġieri ħriġtu intom. U interessanti. Għax inti il-bniedem li qed jara l-logħba ma jkunx qiegħed hemmhekk. Wara li jisma' dak li jkun ġara, fit-tieni parti joqgħod attent għal dak li jkun sema' ftik naqra 15 minutes jew 12 minutes li jkun hemm. Dawk huma l-kummentaturi tekniċi. U dan huwa qudiemna Ġan Attard. Ġan, il-logħba tal-futbol illum mhux se nsemmih għax meċċa ħansemmih qed jiddispeċini. Qabel ġejtaw int taħdem fil-finanzi, fil-bank. Insertajt mort il-bank, mort l-HSBC, sadattant biex għassam nitla nsifel Ġapan fejn tifel biex jiftħu li l-credit card jonfħu li naqra. Ħajkollok x'nonfgħu. U da żagħżugħ fuq l-20 għalli kemm toġobni fil-podcast, ħadd gost tisma' żagħżugħ jgħidlek hekk. Qedlu jien ma nafux da. Qedlu int referi. Għalli kif intu ngħid? Kif intu ngħid? Ma nafx, għandek luk ta' referi. Għandek luk ta' referi. Qas ismek ma naf, għalli għax jgħadni miż-żgħar. U bdejna jitkellmu. Għalli taf toġobni fil-podcast, dak kulħadd qed jitkellem. Kemm sbieħ il-futbol Malti, kemm tjib. Għalli nxtaqt tkun plejer tal-futbol. Mhux tajjeb. Għalli mbagħad tħalt naħdem u ftit ma nixtieq nidħol fil-futbol, għalli tħalt referi. U interessanti. Għalli u sirt għandu t-tim tiegħu ta' pajjiżu, għalli però ma għadniex inħossu t-tim tiegħi.
Għaliex tant inħobb il-logħba, għaliex hemm ġieli minn sħabi jgħidu li watajtna penalty. L-tim tagħna ta' meta konna tfal, naħamlu l-penalty ntih. Dawn huma affarijiet interessanti kemm inbidlet il-logħba tal-futbol x'għan. Ekku. Sellem lilek. Kont kif tħalt? Bejwa tuħar naħseb l-istorja ta' kulħadd li huwa involut fid-dinja tal-futbol. Min huwa ġurnalist, min huwa preżentatur, min jagħmel analiż teknika, min huwa referi. Bejwa tuħar kollha għandna l-istess common denominator li tkun tħobb ħafna il-logħba tal-futbol. U mhux dejjem tkun tajba għalija. Li tkun toħlom illi inti ssir l-aqwa player, l-aqwa goalkeeper, però mbagħad ovvjament ftit li għandhom dak it-talent. Ħadiri hija jien. U ħadirek bil-kbir. Ħutek anzi. Ejwa, tnejn David u għalija. Però mbagħad inti bqalek il-passjoni fik li trid iżomm kuntatt mal-logħba u jekk ma kellekx it-talenti li tagħmilha fil-pitch, tipprova ssib in-niċċa tiegħek. U n-niċċa tiegħek kif għadna tista' tkun ġurnalist, tista' tkun amministratur, tista' tkun kummentatur sportiv, tista' tkun referi kif għadna kemm għadna. L-importanti huwa li inti tħoss li f'dak li qed tagħmel qed tuħu sodisfazzjon u qed tagħti servizz. U tiddenni tieħu sodisfazzjoni inti. Bla dubju. Ma kemm ilu bl-MPL bdejta din? Iva, le, dan huwa l-ewwel staġun tiegħi bħala kummentatur tekniku, issa jien involut fil-futbol Malti. Lejn involut fil-futbol Malti għal ftit snin mhux ħażin għaliex qabel konna tidaqqatit l-Integrity Office tal-Assoċjazzjoni tal-MFA. Però mbagħad is-sajf li għadda kelmuni għal Anabela, Musajmen u għalu li jixtiequni nibda nagħti daqqatit u ovvjament kienet opportunità sabiħa li ma naħtafix bidejatni. U ma għamlu Iva, u għamlu kuntat miħaj. Kamijaj. Sissa għazlu tajjeb jidru. Le, interessanti ħafna, għal-kem batejt naħseb fix-xita. Speċjalment il-Hibs Ground. Għara realtà hija. Il-faċċata biex tixbdu biex. Realtà ġwanija li il-kameramen nizjiet, Min qed jara l-partita mid-dar ma japprezzax li biex toħroġ trasmissjoni live ta' kwalità kemm tinvolvi xogħol. U kemm minkejja li irid ikun pożittiv u rrid ngħid illi għandna stadium nazzjonali li huwa sabiħ, għandna stadiums oħrajn imexxi mill-clubs bħal tal-Hibs, bħal tal-Ħamrun, iċ-Ċentinarju. Però l-faċilitajiet huma limitati, jiġifieri meta inti trid toħroġ trasmissjoni b'dawk il-kameras kollha li inti trid tipprova tagħti valur miżjud fil-kummentarju tiegħek, kultant ikollok ċertu challenges pjuttost kbar quddiemek. Pereżempju case in point jekk tkun qiegħed il-Victor Tedesco Stadium tkun qiegħed esposta l-elementi kollha hemmhekk. Jekk tkun qiegħed il-ground tal-Hibs Tony Bezzina Stadium kun qed taqsam press box żgħira ħafna ma' diversi faċilitajiet oħrajn u servizzi oħrajn li ħerġin. Għalkemm tranġi ħafna hemm fejn meta konna nkunu hemm aħna. Le jien nemmen li kullum kien. Għas fejn nitgħattew ma konna hemm. Jien nemmen li kullum kien hemm passi u passi ta' ġigant il-qudiem. Però ovvjament dan huwa vjaġġ u l-vjaġġ fadlilna ħafna fejn nistgħu nimxu l-qudiem biex nilħu il-livell li wara kollox l-MPL li dejjem qed tħares li nilħu livell ta' eċċellenza, ġifieri rridu nkunu kuntenti bil-passi li għamilna sa issa, però realistikament irridu ngħidu li fadal ħafna. Naħseb il-ġurnalist anke jekk sewlilek, sewlili u sew l-oħrajn kollha. Għażluna l-MPL biex ikkabbru u biex l-MPL u l-logħba tal-futbol titjib, tisbieħ u titqawwa b'kollox u toħla fil-livell. Però irridu ngergru fejn l-affarijiet ma jkunux 100%. Importanti. Ma jistax ikun li għax dak ħabib tiegħi, għax is-CEO ħabib tiegħi u li issa nilaqgħu naqra li mbajdu ftit. Le, għax jekk inti ma tgergirx, in-nies ma jiġux. U aħna għandna bżonn in-nies. Il-futbol għandu bżonn in-nies, il-plejers għandhom bżonn in-nies, ir-referees għandhom bżonn in-nies.
U anke aħna ġurnalisti, minna nisqgħu nitkellmu waħedna jisna boroħ. Mhux hekk, mhux hekk. Ġifieri huwa ħażin dak il-bniedem li jgħidu li mhux se noqgħod ingerger ta' fuq l-MPL jew fuq le, jekk għandek gerger għaliex li nirranġaw. L-importanti hu li meta tagħmel il-kritika tiegħek tagħmelha b'mod kostruttiv illi inti tikkritika sitwazzjoni iktar mi tikkritika persuna, li inti tikkritika x'tixtieq il-ġid, tixtieq l-affarijiet jittiebu, mhux tikkritika b'mod distruttiv. Le, naqbel totalment miegħek. Il-futbol huwa l-logħba tal-poplu fl-aħħar mill-aħħar u l-kritika hija parti essenzjali mill-logħba li dik biss hija l-għodda biex twaslek biex timxi l qudiem. U fil-fatt, ġana hawnhekk għandi xi kummenti għax ngħidilhom min irid jikteb bismu ħadd jikteb bismu. U jiena naqrom. Normalment ngħaddihom il-Simon Zera, il-Simon Abera u l-Lalan Abera biex fejn ikun jista' iwieġibhom u jien naqrom dak li jwieġebu. U dejjem iwieġibhom. U però tinnota di anke meta jgergru u di xi ħaġa li mhux tas-soltu. Is-soltu tgergir kien ikun għax l-MFA, għax l-MFA m'għedux jaħdmu, għax l-MFA m'għatux kasna. Dejjem kien, qed nitkellem meta kont għadni ġurnalistu kont wieħed minnhom faqqa lill-MFA, ħankun onest. Illum xorta jfaħru l-MPL, ħanu dik waħda, żgħira. Għandi iżjed. L-ewwel net prosit tal-programm li rġajt għamil triton, grazzi. Nixtieq ngħid prosi kbira wkoll lil Joe Hertmore ta' Premier tax-xogħol kbir li qed jagħmlu u jippruvaw dejjem jirranġaw għall-aħjar possibbli. Missara dik, kemm ħelwa. Imma dan il-bank ilu jtini fajni, flok għala ħaġa oħra, għadek ma rajtux, intan nriwlek issa u ħanarawh. It-tejp mhux dritt, il-ħxuna differenti, u biex taxxa spiċċalu wkoll għall-aħħar biċċa it-tejp tal-bank. Da fejn morru titkellmu ma' Simon Farrugia. Li xi ħaġa li b'ċuċċata ta' flus jitranġa jew jinbidel. Grazzi u keep it up. U jiena nibgħathom hekk il-Simon Abera. U qed jitkellem fuq da. Danzer ta' Simon għaw Jasmine Zarafa. Hawnhekk kara dat-tej fuq għaflu saħu. Biex tara kemm it-telespettatur jinnota kollox. Lajna d-dettall. U li oġobni li mhux pastazata, tkellem ċertu da, anzi minn da kollu li nagħmlu, taħfajnu, u vera. U Simon Abera battiru qabel ġejt. Għal-isma, għal-daka li għamiltu 4 xhur għamlu Simon, miskin. Għalli però l-fattu li ma setax kif inhu il-PBS ma setgħux ikomplu l-kabru għax dak kellu jiġi filmati ċaqlaq. All right. Tifhimx ma għamlux għax rid jagħmlu. Però hija huwa vera ħelu. Imma dak huwa li jagħmel it-tajjeb u l-kritika tajba għax biex innota dik naħlef laqqas noħlom ma kont jien. Dak in-naqra tgħid bisfar inqas mill-ġew, imma kien ilu jtieħ fajnu sew da. Ġon il-viżwal, kull met joħroġ fuq l-istampa u kull kelma li tingħat hemm telespettatur li qed jara kollox fid-dettall u qed jiżen kull kelma. Jiġifieri l-iskrutinju huwa kbir. Però kif qed tajjeb inti, jiġifieri meta nisma' din it-tip ta' kritika hija xi ħaġa pożittiva. Anke b'dak il-mod, mhux jgħiduhom kollox ara meta jgħidu jqattar is-saqaf. Dak idejjaqni ma nifilħiex. Għax dik ilu snin, u ta' passi jirranġaw u ma jirranġawx, dak ilu snin. U dak qed naqgħu ċajt. U mhux da, ma di tajba li qala, issa nispera li Simon Abera jaqbad pinzellata u jisbuħha dik il-biċċa fil-każ Murejnu naġa. U bil-qalb kollha. Ħalli ngħaddu għal naqra bla kantunieri, ħalli ma tinkomplu niddiskutu dak li għannax niddiskutu bejnietna jien u Ġan Attard.
Mela, kitbilna wieħed Anton, għaġdiri tinsaqsirilek fuqha, għax anke jinġabni f'dubju. Hi, hello, nixtieq nistaqsi mistoqsija. Jekk plejer Malti jaqla karta ħamra, x'jiġri? Għax suppost irid ikollok 3 Maltin fil-ground. Grazzi u prosit, keep it up. Għansaqsi għalilek mill-ewwel, naf li mhux inti mhux referi. Ekku. Mhux da? Tagħmel sens. Le, Għax suppost għandek 3 u tkeċċar plejer Malti, issa bqajt bit-2, xejġri. ovvjament issa ma dekx qed tilab b'11 qed tilab b'10. Naħseb din Imma Maltin 2 ikollok. iva, imma 2 minn 10 mhux 2 minn 11. Jien sa fejna fjena huwa ir-regola tajt, però ovvjament. M'għandek l-ebda ditwiġib inti ta' Le, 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 le. daħħaltek naqra fija jien. Ma importax, Forsi ma- nżidu ftit imbagħad. Normalment, Ġwan, meta jkolli dawn il-mistoqsijiet u ħansemmiħ għaliex mod tajb ħafna. Meta jkolli dawn it-tip ta' mistoqsijiet li għandhom x'jaqsmu ma' disċiplina, inċempeli u nibat messaġġ l-Suralan Mario Sant li dan mod impeccabli. Bravissimo. Imma barra li ju bravu ħafna, l-attitudni tiegħu kemm hija sabiħa. Ħafna. Li dan Ġibtu għawi. li dan dejjem kollok konverzazzjoni titgħallem ħafna minnu u mhux u biss taġri biex nsemmi pereżempju Rodni minħata tal-MFA, sew Rodni Piżani li u għandu f'dik li hija fixtures, disciplina u reference point tajjeb ħafna għandna tal-Malta Football Association. Tkellimt miegħu fil-passat u wkoll dejjem kien ta' għajnuna, ġifieri jiena nemmen u ħanorbot ma' dak li qed ngħidu li jekk ikollok attitudni pożittiva, normalment ħatiftaħ bieb u ħajftħulek. Sewa. Minħa l-oħra jekk inti ħatkun distruttiv, normalment persuna jisa ħat ipproteġġi lilha nifisha u ħażhom distanza. Le, sissa U kienu nemmen fil-familja tal-futbol għandna nimxu hekk. mistoqsijiet pożittivi. Bla u kien dubju. talab, Jiena, raġuni. John, però ovvjament I stand to be corrected, jiena nafa hekk li inti trid ikollok dejjem 3 barranin fil-pitch. Xiġifieri mela, il-logħba bdejta bħala minimu ta' 3 Maltin u 8 barranin, sewa, jista' jkollok barrani li huwa naturalizzat Malti, sewa, u dak jiġi ovvjament Malti. Sewa, mela għandek 3 u 8 massimu. Ħafna timijiet illum il-ġurnati tilabu b'ferm iktar minn 3 Maltin. Jekk imbagħad ħad tagħmel sostituzzjoni trid tara li dejjem qed jibqalek tal-anqas 3 Maltin fil-pitch. Però l-interpretazzjoni tiegħi hija li jekk tkeċċielek plejer Malti, ma tista' tagħmel xejn iktar. Pereżempju jekk inti tkun ġamilt is-sostituzzjonijiet kollha x'ħad tagħmel f'dak il-każ? Hekk trid jgħid. Ma tista' tagħmel Naħseb xejn. u jiexbek tajjeb. Jiexbek tajjeb, Anton. Issa, kitib li da Elvio da Battista. Hi, Buzu. As usual, it was a very interesting program with the journalist, qed jgħid l-argument ta' Clinton, insellmulu minn hawn Clinton. Kien tajjeb ħafna u kelli ħafna kien sabiħ fuq. However, he was very contradictory, ma biex miegħek Clinton. He stated that when presidents approach players from abroad and ask them to play in Malta, they refuse. However, a few minutes later, he said that we should have fewer foreign players but pay higher salaries, keeping the same budget but having more quality players. He also mentioned that our Premier League is at the level of Serie C2 or Serie D. Then he said that when Hamroon played against the Irish team, the difference was minimal and that the only difference was the weather conditions. He also stated that an Irish player can play in a UK team. So which one is correct? Are we at the level of Serie C2 or better? Can we attract better foreign players to Malta with higher salaries, or is it difficult simply because we are Malta? Għamel ħafna punti hawnhekk, ħafna għamel punti, pero mbagħad tgħix kemm ħriġna rajtu għax il-ħamru hemm ċans iġibu l-Noċerina li huma Serje D. Noċerina. mhux il-Ħamrun, il-President attwali ta' Ħamrun Spartans ħaj investi f'dan il-klabb. Ma Serje D. Ma naħseb huma żewġ argumenti differenti minn xulxin. Għaliex li inti ikollok intraprenditur Malti li għażel li jinvesti fi klabb barrani,
jien ovvjament ma nafx id-dettalji, ġieli ma nafx x'inhuma eżatt l-intenzjonijiet ta' dan it-tip ta' investiment, però fl-opinjoni tiegħi dak m'għandu l-ebda impatt dirett tal-anqas fuq il-livell, la fuq il-ħamru, laqas fuq il-livell tal-futbol Malti. X'huma żewġ materji differenti. Però jidher li jekk tara naqra u tkun tħobb taqra fuq il-futbol barrani llum Ewropew mondjali, din qiegħda ssir sistema li ħafna clubs bħal Chelsea u dat tip ta' clubs, hemm ħafna amministraturi qegħdin jieħdu biċċa eżempju minn Manchester United, jidħol wieħed ma' Arsenal qed nitfaħħom tad-doċċ. Tajjeb, ħalli inti ikollok plejer flok tarmieħ titfgħu mal Manchester, titfgħu ftit ma' Chelsea, titfgħu ġifier din qiegħda ssir kullum kien. Għaliex Malta m'għandniex nibdewha? Forsi Malti jibdejra fis-serje D. Forsi Malti li hawn Malta għadu ma' qabaċċart flok titfgħu bil-qiegħda, flok titfgħu fil-serje B ta' Malta fil-Challenge League, jew ma tilabux. Imur jilgħab fis-serje D, serje C, jitħallat ma' Taljani. Ġifieri d-dejja mhix ħażina. Fil-fatt ma nafx inti x'konxju tagħha Ġwan. Meta Ħamrun labu kontra Lausanne fil-Conference League, Lausanne huma partly owned minn Ineos. Ineos għandhom shareholding fi clubs bħal Manchester United u bħal Nice fi Franza. Dan il-modell qed jitħaddem ħafna, ġifieri jekk tara is-sidien ta' Manchester City sewwa, dawn huma wkoll sidien ta' klabb fl-Istati Uniti. Dan il-modell jista' jitħaddem b'diversi metodi jekk huwiex dan parti mill-pjanijiet ta' Sur Portelli li investi f'Noċerina ħalli jkun jista' jiftaħ iktar, tista' tkun xi ħaġa u tista' tkun interessanti. Però ovvjament ma nafx id-dettall. Le qasjin, ana qed ngħidu, però l-affarijiet qed jiġru biex ma naqbdux naġlu u issa jagħmel serje D. Ma tistax tgħid x'jista' jiġri. Tifhem? Ġifieri issa ieħor. L-ewwel nett prosit tal-programm li ċajt għamilt return. Nixtieq ngħid prosi kbira wkoll il-Youth Health Malta Premier tax-xogħol billi qed jagħmlu jippruvaw dejjem jirranġaw għall-aħjar possibbli. Kien oħra hawnhekk. Clint da. Prosit tal-podcast qed tagħmel Bużu. Smajtek issemmi fl-aħħar wieħed li l-Maltin ma tarhomx iduru bil-kit, iva din qed ma dan hawn x'ismu tal-argument. Clinton. Ma Clinton. Ma tarhomx iduru bil-kit tal-klabb barra minn Malta. Sewa. Londra. Sewa. L-Italja, l-Ingilterra iżjed. Sewa. Anka tieċ, jekk il-Manchester supporters in supporters. Li huma veru u minnu, però jiena saqsi li l-klabs Maltin x'qed jagħmlu biex ibiju il-kids tagħhom. Merchandise. Tal-belt. Fejn qed ibijawhom? Da qed jgħidha tal-belt u l-ħamrun, x'huma jbijaw. Kelli żewġ kollegi li ġemmgħu l-gerjiet tal-futbol. U xtaqgħu jixtru l-flok l-iswed li kellhom ħażabbar is-sena l-oħra. Li kien sabiħ ħafna. Ma setgħu isibhom kien. U saħansitra mortini ground ta' ħażabbar biex nixtrilhom tnejn. Lil min saqsejt għas kellhom idea. Il-kumitat U wieħed jibgħatni għand ieħor sakemm wieħed qal li ma jkollhomx għax jagħmlu eżatt għal plejers biex jilagħbu bihom. Opportunità mitluba lilu. Tara oħra. Is-soħra, komplejt nisma' l-istess podcast u tweġġani x'insemmejt jiweġġajtu. Semmejt il-każ tal-Pjetà, meta semmejt il-Pjetà m'għamlu xejn ħażin dwar dak iż-żagħżugħ li kienu neħħewh. Kienet l-istorja ħarġet f'tant Vim Monsinier. Viva. U jien kontet li mhux tajjeb neħħieħ. Bħal qablu miegħi. Imma forsi da xejn iktar komplikata minn hekk. Kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu, però nistiednek tara il-fatti sew qabel tibni l-opinjoni tiegħek. Il-programm tiegħek jaraw ħafna nies u li tgħid int għandu piż kbir. Mhux sew jekk xi ħadd li jkun żbalja tgħidu li m'għamel xejn ħażin
U minn sofra it-tuħ it-tort li u ibnu, jiena nserta ġenitur ta' wieħed minn dawk it-tfal fil-kwistjoni tal-pjetà. U jekk trid lest niltaqa' miegħek biex nurik il-fatti tal-istorja tal-pjetà, imbagħad inħalli f'idejk biex tibni l-opinjoni tiegħek. Anzi, nirringrazzjak għax interessanti. Jien da ma konx tkellimt fuq U kitab mod edukat ħafna. ħafna. U ħanajdek għaliex, għax dan kont etta jiena, etta li smajta f'ta' il-kampjonat ta' Endvin, però ma jiex nidħol fija minħabba li kienet parti minn ta' Endvin, mill-programm ta' Endvin, u ma jiex nidħol jien fija, għalek kienet. Però għamba t opinjoni tijaj, ma tkunx tajjeb, mux biforsi naħkuk. Issa jkolli zbaljat. U naħseb zbaljat, għax dan raġel, dan missier, imweġġament biex għalijek. U għet jgħalli għandik informazzjoni biex għaddi. Iwedu, li fujħet minn dal-podcast, namel podcast imqarbit lieta oħra fuq x'qed jiġri fin-nesris. Kemm huwa importanti. Iva. Unġib li ilu stess, tajjeb, u mhux biex ngħidu kontra Pjetà, jew kontra Rabat, jew kontra Ħamrun. Mod kostruttiv li anke Mod kostruttiv x'għandu jiġri u għaliex qed jiġu tal-affarijiet. Iwiedek li nagħmilha għax interessanti ħafna u żgur li ħajkun wieħed mill-iktar popolari għax vera qed weġġew ħafna mis-sirijiet, Ġan. Iva, nerġa' ngħid hija kwistjoni komplikata, jiena ġenitur ukoll u kulħadd jixtieq l-aħjar għal uliedu u forsi fejn f'ħafna affarijiet jirnexxina nkunu oġġettivi fejn ikun hemm uliedna kultant l-imħabba tamik daqsxejn milli tkun oġġettiv. Però nemmen it takes two to tango, ġifieri meta inti għandek żagħżugħ tifel, tifla. X'in-nurseries għandna il-bniet it-tfajliet ukoll. Illi daw imorru hemmhekk li hemm l-isport tal-formazzjoni tagħhom kemm huwa importanti l-attitudni dejjem minn naħa tan-nurseries tilħaq livell ta' professjonalità. Ovvjament dak li għadt iktar kmieni fuq stess japplika l kulħadd, jiġifieri kulħadd jixtieq illi hu jsir futboler tajjeb, kulħadd jixtieq li juriedu. Però huma biss ftit dawk li nexxilhom Iva. Però mbagħad kemm huwa essenzjali li jekk inti ma ternexxix xi ħaġa, ikun hemm min jiggwidak, jistradak lejn direzzjoni differenti fejn inti tista' teċċella. Jiena d-darba l-oħra wkoll għandi kunf ta' Endvin kien ukoll kien hemm żammit coach. Qiegħed il-coach tax-Xewkija ta' Għawdex. Iva, Ġesmond Żammit jaħdem ma' Ian Borġ minn għalija fil-segretarjat. M'għandix taqsam bħala politika, naf li jaħdem hemm biex qed ngħid minnu. U smajtu jitkellem, kien tajjeb ħafna. Għal jiġu mis-sirijiet. Jiġu biex ikun plejer tajjeb, jgħidlek li hu plejer tajjeb, jibdilek dan hekk u hekk. Ikun irid jiffirmaħ miegħek. Però jgħidlek jien magħkom irridu, ma basta twiedni li jilab 90% tal-logħob. Inaċċettabbli. Hekk qal Ġesmond. Għalli ngħidlu mhux klabb ieħor. Inaċċettabbli fuq kollox għax jekk tgħidlu iva l-ar dis-servizz li qed tagħti appuntu dak it-tifel. Għax jekk inti tispiċċa tilab mhux fuq mertu imma sempliċement għax hemm ftehim, dak huwa l-ar ħaġa li nista' nitkellmu ħafna fuq self-entitlement. Jekk inti jkollok xi ħaġa li ma timmeritax li jkollok fil-verità. Mhux qed ngħid dak li kitab għamel hekk. Ma naħsbux. Assolutament ma ħanet nagħmlu referenza. Ma da smajt lilu nserta l-ġimgħa l-oħra lil Ġesmond. Naqbel totalment. U Ġesmond naħseb li jien ħabib tiegħi f'dan il-programm għax irrid nagħmlu dal-programm, tifhem? Ġurnalist, riċat tan-nies, jrid coach, tifel. Importanti li bħal Ġesmond jitkellem, għax tkellem open, għax ma nistax ikun jien niġi ngħidlu isma' t-tifel tiegħi huwa l-aħjar. Jew jien għax jien għandi programm televisiv, ngħidu isma' rabuli t-tifel ta' kif nollilek
n-nies li mhux qed ngħid li jsirek, jista' jsirek. Mandu qatt isirek. Ara, fil-futbol, you're only as good as your last match. Jiġifieri dak kollu li ħatkun għamilt inti, jekk ħatgħaddi minn perjodu ħażin, ma tistax tistenna illi l-coach, il-manager ħajażlek biex tkun mal-ewwel 11 fil-logħba li jmiss. Għax dejjem irridu jilagħbu dawk il-plejers li qegħdin fiżikament, mentalment u teknikament fl-aħjar kondizzjoni. Issa nixtieq naqlbu ftit is-suġġett. Inti wieħed mill-iktar li qed tkun kummentatur tekniku fil-logħbiet. Wieħed mill-iktar, hemm ħafna li hemm, int wieħed tisimgħu ħafna leħnek, sew jogħġobhom leħnek jew ma nafx. Le, u tajjeb. X'taħseb fuq dis-sena jiena fl-ewwel programm li ġejt mistieden diġà tielet darben fin issa nibatlu xi konta jibgħatlu xi ħaġa. Kien għalli min taħseb issa jieħu lik. U kontat Florjana inti. Iva. U ħafna, u semaw ħafna, għax hawn ħafna jgħidu li kontet Florjana int. Għaliex qed Florjana hekk għax jien mar Florjana, żgur li le. Żgur li le. Jiena mir-Rabat, dejjem żammejt mar-Rabat. Kont fil-kumitat ta' Rabat. Iva, u tim li kont inħobb hekk. Jixbidni kien il-ħibs. Ma qatt ma qed dik, meta spiċċajt minn ġurnalist kont qed l-ħibs. Però l-belt kont inħobbhom meta. Kellek tgħid ħanamlu esklusiva, kellek tgħid xi ħaġa u qatt ma attanti. Jien insegwik lilek John. Insegwik nisma' leħnek u mhux narak. Fi żmien kien hawn stazzjon ta' radio kien jismu Radio One Live. Li wara sar Live FM. U kien ikollok programm maratona kull nhar ta' tlieta. Tonio Farrugia. Ma' Tonio Farrugia, bankier ukoll. Bankier. U kien ikun programm. BOV kien. Iva. Kien ikun programm vera tajjeb. Għaliex inti kont toħroġ bla kantunieri, Tonio kien jikkommenta teknikament ukoll, u mbagħad kien ikun hemm il-phone-ins. U kien ikun hemm l-inkejja ġieli nqabżu satin ta' Ferroz. Iva. U ġiri ġewwa għalina wara l-istazzjon. Għal Tedesco jistennew biex jituħ xabar tal-Belt u tal-Furjana. Dak iż-żmien il-memorja tiegħi kien ikun hemm nhar ta' tnejn fuq dan l-istazzjon kien ikun hemm John Kallejja. U nhar ta' tlieta kien ikun hemm jien u Tonio. Però fil-waqt li ta' John Kallejja kien ikun pjuttost strutturatu forsi model pjuttost konservativ. Differenti. Ta'kom kien ikun ħafna iktar liberali, il-mod kif tesprimu ruħkom inti u Tonio, anka l-interventi li kienu jitlu kienu programmi li minn kelli kienu jkunu żewġ serati wara xulxin, kellhom stil totalment differenti. U inti kontu ġobni ħafna dak iż-żmien u niftakrek tajt issemmi tim li għandek antipatija kbira liħ, però tajt mhux se ngħid minnu qabel nirtira. U qatt matta. Missa għalek ma rtirajtx u ġejt lura, allura mhux għalissa. Ma nista' Però fakkartirek. Nista' ngħid. Tim li kelli antipatija lejh kien Furjana. Dak iż-żmien? Okej. Is-sint kont qed ixxander mill-Furjana dik il-ħafna. Furjana, għalhekk ma stax ngħidha. Cappuccini kien l-istudio, snajtsew? Għalhekk ma rridx ngħidha xi ċoqtluni. Però minħabba l-fatt li kienu jgħajruni b'kattiverija. Tifhem? Imbagħad tim li kont nieħu gost naraħ jiċċelebra ħafna kien il-Ħamrun. Li aħna l-ikbar pika li kellna bħala rabti mal-Ħamrun. Ġifieri. Piki karek, kont naraw ħerwin. Ma kont naraw ħerwin, ma kienx ġejjuni. Però jien dis-sena ngħid. Wara da snin kollha ġifieri. Iva kelli ngħidha. Ħaltuli. Imma nsertajt il-ħatet il-Furjana joħduh. Jiena fil-bidu tal-istaġun. Għax issa aħna nħossi nsterqilhom. Nsterqilhom biżbar ta' referi, mhux nsterqilhom bil-flus. Tifhem? Naħseb li kien hemm ċertu żbalji ma kellhomx isiru fuq Florjana u kienu huwa.
jiġri fid-dinja kollha. Ara il-format tal-kampjonat tagħna huwa format partikolari illi mhux neċessarjament isek mort tiġri maratona u mill-iktar li kien konsistenti u mill-iktar li żamm il-pass matul il-maratona kollha ħajrbaħu. Dan huwa it-tip ta' kompetizzjoni ta' kampjonat illi kollox ħajiddependi fuq il-pożizzjonijiet finali. U jista' jkollok tim illi jessaħat tal-argument eċċella matul l-istaġun kollu, ikollu off day fl-aħħar logħba u tim ieħor jirbaħ. Iva, vera. Għaliex għandu ħafna element ta' fil-waqt li għandu l-element ta' żewġ kampjonati sewa, illi mbagħad aggregate maqudin flimkien jiġu determinati l-pożizzjonijiet kemm fil-pożizzjonijiet ta' fuq minn ħajrbaħ il-kampjonat jew minn ħajsir għal-kompetizzjonijiet Ewropej kif ukoll min jiġi relegat, però għandu wkoll l-elementi ta' knockout ġo fih. Ġieri kif rajna fl-istaġun illi għadda fit-top 4 kellek żewġ semifinali. U f'logħba illi trid tiġi determinata bħala kaptaj jista' jiġri kollox. Jiġifieri għalhekk huwa importanti ħafna illi kontrarju ta' min fl-opinjoni tiegħi b'mod żbaljat kien jgħid tista' ma tagħmel xejn fl-ewwel fażi mbagħad mat-tieni fażi. Mhux veru. Għaliex inti jekk tisseraħ moħħok trid tirbaħ l-opening phase u l-closing phase. Hemmhekk biss għandek isserħan il-moħħ illi inti mhux biss sir champion. Inti mill-ewwel kont taqbel miegħu dal-istil ta' kampjonat. Mela. Jien personali kont ngħixaw ġejx dak iż-żmien. Kull fejn nimxi u nitkellmu naqra fuq futbol, tifhem? Fażul, ġennata ta' dik, tifhem? Bidu kont naqbel pa' magħhom, u da kif jarġa' jibda u kulħadd jibda mid-żero u mbagħad jarġgħu fuq xulxin u mbagħad da. Però hemm serta li fl-aħħar ma fallejx logħba. Illum li bdejtu mill-bidu, anke sar bidu ħsibt, sospiċċa kollox ma l-ewwel sitta u l-aħħar sitta. Però raġa' qabad. U raġa' qabad sew, raġa' qabad fl-aqwa tiegħu. Ġifieri ma nistax nifhem għandikun kien mhux għandikun għax ammettewha kien xi ħaġa ta' Joseph Muscat minn hemm ġiet. Mbagħad kien hemm min kien qabel miegħu. Tajjeb? Però li mill-proposta il-maġġoranza assoluta tat-timijiet ivvutaw favur dan it-tip ta' format. Jiġifieri mod demokratiku l-klabs għażlu li mmorru għal dan it-tip ta' format. U minn mar kontra rebħu. Ara, jien nipprova niddistingwi bej l-opinjoni personali tiegħi u x'nixtieq b'mod idealista għal dak li b'mod prammatiku jista' jaħdem. Jiġifieri jien nħobb l-affarijiet tradizzjonali fil-futbol. Ġieli sistema ta' kampjonat round robin li kulħadd jilab kontra xulxin għal darba tnejn tlieta, ma jinqasmux, ma jkunx hemm xi kien hemm xi ħaġa fażulla kienet fil-passat. Meta konna naqsmu l-punti, ta' jiġifieri punt li rbaħt jinqasam. Jiġifieri jien l-opinjoni tiegħi hija dik. Però qegħdin ngħixu era ta' futbol modern. Lilhom il-ġurnata Champions League mhux kulħadd jilab kontra kulħadd, għandek polza kontra min ħadd ilab. Hekk taħdem. Għandek il-players tal-European dawn minn fejn ħalaw daw. Da il-Glint li rabħu l-Lint tawhom tlieta daw. Da s-sena l-oħra u ta' qabel kienu final ta' Champions League. Ġifieri inbidel, il-futbol inbidel. Il-futbol inbidel ħafna. Sar iktar interessanti. Naħseb bħala atletikament il-futbol sar ħafna iktar u t-tempo tal-logħba. Il-logħba nbidlet ħafna ta'. Il-logħba nbidlet ħafna. Ġifieri meta nisma' nies jitkellmu b'mod nostalġiku jibdew isemmu plejers kbar tal-passat li kienu kbar bla dubju ta' xejn. Jien iddubita kemm illum il-ġurnata jkunu jistgħu jilagħbu dan it-tip ta' futbol moderna. Għax illum tant għandek il-kollettiv illi dak l-individualizmu tal-passat kassaħħa. Bidel kollox. L-atleta sar b'saħħtu immens. Tifhem? Il-futbol inbidel. Anke tara żgħar 16-17 sena jidħlu b'saħħa kbira. Mhux il-kattiverija, b'saħħa. Le. L-affarijiet inbidlu ħafna, però biex immur lura minn fejn tlaqna meta inti għadt li fil-bidu tal-istaġun
kont għat li tara l-Floriana favoriti, jiena naqbel miegħek li Floriana fajnejja flimkien ma' Hamlin Spartans u flimkien ma' Sliema, meta tara kemm huma timijiet b'saħħithom li kull dipartimenti li għandhom id-difiża, l-midfield u l-attakk huma tajbin, huma bilanċjati, fl-opinjoni tiegħi l-previżjoni tiegħek kienet waħda tajba. Għaliex Floriana żammew it-tajjeb illi kellhom l-istaġun li għadha, kif għadt inti l-istaġun li għadha kienu u anke ta' qabel kienu pass bot u komplew saħħu, komplew tejbu. Ngħid li għadhom huma hemm. Il-klassifika ma tikdibx John. Preżentament qegħdin l-ewwel 2 punti fuq Hamlin Spartans. Il-Belt rajthom ħadu daqqa dal-aħħar. Il-Belt ara, jien semmejtlek li fil-bidu tal-istaġun kont qed inħares lejn Floriana, Sliema, Hamlin Spartans, ma semmejtlekx il-Valletta. Il-Valletta sorprendew fil-pożittiv bil-kbir. Valletta lura wara staġun fiċ-Challenge League jibdew b'mod straordinarju. Jirbħu l-ewwel unur tal-istaġuni ma ninsewx rebħu l-Jubilee Cup. Spiċċaw l-ewwel fażi meritatament fit-telet post. Jiena nemmen illi għandhom coach bravu ħafna Tieni Mikallef, ħafna bravu, u bil-materjal illi għandu kollox ma kollox, għax inti biex tiġġudika coach ma tistax tiġġudika fuq l-ħar żewġ lobiet, jew fuq l-ħar tlieta. Tittara mill-bidu tal-istaġun, sissa jiena nemmen li bil-materjal illi għandu għad-dispożizzjoni tiegħu tejn bil-biċċa drab li kellu għata l-aħjar libsa u sissa Valletta kellhom kollox ma kollox staġun pożittiv. Jiena li qiegħed niskanta wkoll. Importanti li aħna il-ġurnalisti u l-kritiċi konna qed ingergru ħafna, ingergru għax inġibu l-Indjani l-isptar. Imma Alla kienu huma x'kieku m'għedniex ħajjin, ma insomma. Imbagħad diktar ħaġa li ddejjaqni hija ingergru għax coaches barranin u players barranin. Mejn ħanejdu tal-coaches. Ħansemmihom. Valletta marru tajjeb, ħadu l-ewwel tazza. Ekku. Ġew Malti. Hamlin Spartans sqalli. Però miegħu Bonnici li naraħ moħħ aqwa minn ta' Joseph Portelli. Joseph Portelli huwa businessman kbir. Imma liħor naħseb iżommu naqra rridni lil Joseph Portelli, Bonnici, naħseb jien. Marcel Bonnici huwa CEO tal-klabb. Jiġifieri dak li huwa operat bla dubju ta' xejn huwa l-ixprun tal-operat. Ma naħsibx però li f'dak li huwa staff tekniku għandu involviment dirett. Però kellhom l-aħjar players Maltin fit-tim. Players Maltin naħseb Hamlin Spartans meta semmi Henry Bonello illi dan mhux qisu bħall-inbit kull staġun qed ikun aħjar mill-ieħor. Għandek fuq il-faxxata Xelluk il-Kamenzuli illi għaddej minn perjodu tajjeb ħafna. Preżentament qed jilgħab fuq il-lemin fl-assenza ta' Kompri qed jilgħab Sven Sherry illi huwa plejer promettenti ħafna l-futur. Għandek Joseph Mbonk u Xejn Attart. Plus ir-ritorn ta' Gullajmier. Ir-ritorn ta' Gullajmier, ġifieri. Nitkellmu kollha Maltin taċ-ċirku tan-nazzjonali. Fil-Kirkara miex indaħal Pawlu Zammit sare bidla bdiet reċet waqfet naqra, fil-Kirkara jidu the weakest link dis-sena jien qed narhom. Ħajbatu biex jagħmlu Le m'għandhomx xans jagħmluha ma' Le, ma ngħidx m'għandhomx xans. Jien qed inħosshom. Top 3 tajtin top 6 qed ngħidlek. Le, top 3 għall-Ewropa. Ġwan, fil-moment ħalli jiġu l-ewwel 6, mbagħad dawk is-6 ħajlabu kontra xulxin, mbagħad jista' jiġri kollox. Għax hekk hija batran tajba, forma tajba hemmhekk. Narhom b'saħħithom biżejjed jien. Kellhom staġun topsy-turvy, għamluha mal-ewwel 6 fl-opening phase bil-ħniena, jiġifieri kontrarju għall-istaġun li għadha fejn bil-Kirkarja ma ninsewx jaslu sal-finali tal-kampjonat kontra Hamrun u sal-finali tal-FA Trophy kontra Hibs. Ġiri daw kienu 90 minuta mill-li jirpu żewġ tazzi. Zabba St. Patrick's b'Gilbert. Żewġ rojiet u rebħa sissa.
Slima Wanderers issa ħadu l-Doffo. Jena ma tantx laqatitni dik il-mossa ngħidlek għaliex. Għax Doffo niftakru plejer tajjeb ħafna jien. Tajjeb, imma mbagħad inti ġibtu minn Nadur. M'għandi xejn kontra Nadur, imma mhuwiex ta' dawk il-livell tal-Premier Malti. Ħanfakrek xi ħaġa. Ħamru meta kienu f'mument ta' kriżi ġabu lil Nisevic minn Nadur. U l-Mark Buttigieg. Nisevic daħal flok Mark Buttigieg fil-fatt. Ekku. Ħamrun daħlu fl-Ewropa l-ewwel darba wara 30 sena taħt it-tmexxija ta' Nisevic, kellhom ran tajba ħafna fl-Ewropa li waslu sa playoff phase u l-istaġun ta' wara rebħu l-kampjonat, l-uniku kampjonat mill-erba' fl-era Portelli illi rebħu hands down. Taħt l-era Portelli l-Ħamrun rebħu 4 kampjonati. Sewa, tlieta minnhom kienu kumbattuti ħafna. Dak il-kampjonat taħt Nisevic, back to back mill-li ġie minn Nadur, rebħu hands down. Ġifieri fejn ikun qed jikkoachja momentarjament dak il-coach, ma nasibx li huwa daqstant importanti. L-importanti huwa riżultat. Sissa Doffo kellu riżultati imħalta. Kellhom mastwin kontra Valletta l-aħħar logħba u rebħuha. Jiena naxxar Winston naħseb sa jkun il-coach li sa jgerfex il-kampjonat ta' sa jgerfex il-kampjonat. U naħseb huwa Għattini staġun konsekutiv, Ġwan. li sa jagħti daqqa Għattini staġun konsekutiv. Mela. Għattini staġun konsekutiv. Ġifieri F'mument ta' kriżi l-Ħamrun ġabu lil Winston telqu fuq ran pożittiva ħafna li finalment rebħu il-kampjonat. Winston jirritorna fil-futbol Malti ma' naxxar f'mument diffiċli li kienu għadin it-tieni mill-aħħar. Rebħu partita wara l-oħra, pero sfortunatament għalihom ma rnexxilhomx jevitaw l-aħħar żewġ postijiet, jiġifieri issa jiġri x'jiġri naxxar ħajkollhom jilagħbu play-out. Bil-fors. Tidek bil-fors, takkilu. Imma jekk kollox ħajkompli fuq dan il-pattern, il-ħames li għaddu kombinazzjoni kwad fuq il-programm ta' Marka Tart ma' Winston. U dak l-argumenti li għamilt, jekk ħajkomplu fuq dawn il-pattern u ħajamlu għom għal-ewwel 6, melissa serħu rashom illi żgur mhux serġgħu jispiċċaw bottimtu li tkun relegazzjoni awtomatika. Però għarissa kemm ħajkollhom żmien biżejjed. Team bla ground, team bla gazin. Unbelievable. Però, John, ifhem il-punti għaj, jekk dawn ħajamlu għam l-ewwel 6, imbagħad għandhom ġimgħat sħaħ ta' preparazzjoni appuntu għal dik il-logħba li ħad tkun finali fi għannifisa biex iżommu posthom fil-Premier League. U nerġa' ngħidlek kif tajjeb inti, Naxxar Lions ir-riżorsi tagħhom huma limitati immens, huma tim ta' qalb kbira bla dubju u naħseb bej Winston u Naxxar hemm ċertu affinità. Hemm ċertu affinità li. Mbagħad hemm ieħor fin-nofs iżomm minn Naxxar Maqut il-Meme. Il-Meme ħobbu wisjed. Il-vuċi tal-Olimpijadi kollu. U tax ir-Rainbows, Jacques, qed naraħ qed ikun beżżur ħaġajta d-darba, ħaġajta l-logħba. Qed ibati minn ċertu deċiżjonijiet ta' referees. L-iktar tim li bata. U jien naħseb li mis-sena d-dieħla għandha tkun il-VR hawn tagħna Maltija li hija tajba ħafna imma tkun kollha. Mhux nofs. Għax mhux fair. Il-tarxin batew issa f'ġimagħtejn. Taf li ħarta xi qatt ma labu għalli huwa ta' Jacques. Qatt ma labu fil-National Stadium. Smajtu jgħidejna wkoll. It's not fair. John, fuq l-FVS nista' nagħmel parallel ma dak li kien jingħad fuq il-format tal-Premier League. Meta kienu bdew jitkellmu l-ħad jiġi introdotta il-football video support kienu qed jgħidu auditioni, overlight, u min jaf kemm u m'għandniex. Kważi aħjar minn ta' barra. Però, għalissa xedin ngħidu bejnietna. Li qed nimmissjaw u rriduha konsistenti matul l-istaġun kollu. Nżommu f'moħħna però illi biex hemm l-FVS, il-clubs li l-clubs kollha jiddependu fuq nies li joħorġu flus tajbin biex iżommu l-opera tal-klab. Il-klabs qegħdin iħallsu għas-sistema tal-FVS. Iġifieri ma kienx b'kapriċċ li twaqfet imma bi pjan. Min taħseb li hu għax kunna naru. Min taħseb li hu fl-opinjoni tiegħek
l-aħjar plejer sissa li kellna fil-kampjonat Malti. Mistoqsija diffiċli din. Hemm tajbin, hemm ħafna tajbin. Minn wieħed jiena raqatni wisq dis-sena. Hemm ħafna tajbin, hemm ħafna tajbin. Dejjem bil-Madonna Furjana jiġini. Ġej Grek. Jekk ħatajli li ġej Grek, nasal biex naqbel miegħek. Rrid nara l-missieru Marko li tant tal-ħamrun taraħ jitla jara l-tifel jitla bit-tazza tal-aqwa plejer ta' Malta bil-flok tal-Furjana. Nixtina dak ir-ritratt. Ġej Grek, John, ta' risposta lil ħafna. Għaliex kien hemm min qed jgħid illi ġej Grek qed ibatti, qed inaqqas. Dak li għamel ġej Grek dan l-istaġun, iva naqbel miegħek li huwa wieħed mill-aħjar u jekk mhux l-aħjar plejer li rajna sa issa. Law tifel kattiv. Huwa plejer ta' ħafna enerġija, plejer illi huwa versatili, jistgħela f'pożizzjoni differenti u plejer li għandu xamma tal-gowl kif ftit plejers Maltin għandhom. Nirringrazzjak. Grazzi Ħadd gost nitkellem miegħek, tkellimna naqra fuq kollox, speċjalment fuq il-logħba minn analiżi sħiħa tal-kampjonat sissa. Issa naraw x'ġej. Tajjeb, kollox jista' jiġri. Issa jekk joħduh il-Furjana jgħidu li jinsaħħar. Joħduhx il-Furjana jibdew jaqlaw li minn kollhom jagħmlu li jridu. Ma dak xi ħsibt jien opinjoni. Tajjeb, però qed nieħu gost, grazzi għall-MPL, grazzi għas-sistema, grazzi għan-nies bħalkom li qed tgħinu tfehmu l-logħba li l-pubbliku qed jarammi fuq it-television, tajjeb, u importanti ħafna għax dan huwa kampjonat sabiħ u għadu jibda. Ġifieri jridu naraw. Nirringrazzjak ħafna, narawkom bħallum ġimgħa.